Robert Abela kien bla dubju li żjed konvinċenti b'numru ta' proposti li jolqtu l-faxex kollha differenti tas-soċjetà. Dan kien is-sentiment li ħareġ mill-istudenti preżenti fl-ewwel dibattitu tal-kampanja elettorali dak fl-Università ta' Malta. It-tnejn wara nofsinhar il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela iddibatta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u l-mexxejja l-oħrajn ta' tliet partiti żgħar. One News li kien preżenti fis-sala seta' jsegwi l-atmosfera mill-istudenti li ħonqu l-Università bis-sapport tagħhom fejn iddomina dak favur il-Prim Ministru. Wara li ntemm id-dibattitu tkellimna ma' wħud mill-istudenti fejn staqsejnihom min kien l-aktar li konvinċihom. Mela, minn dan id-debate ikkonvinċini li żied ovvjament Dr. Robert Abela, jidher li għandu viżjoni ċara fejn irid wassalna l-5 snin li ġejjin, dejjem jekk il-poplu jtih il-fiduċja. Jiena l-iktar konvinċini Robert Abela. Robert Abela nemmen li fis-settur tal-edukazzjoni. Ovvja Robert Abela x'dejjem ħaħsib lilna l-istudenti u l-kulħadd. Ovvjament Robert Abela. Persuna vera deċisiv u jaf x'inhu jgħid, jaf x'inhu jitkellem. Bla dubju l-Prim Ministru Robert Abela. Jibqa' jwettaq u jibqa' jindirizza kull settur tas-soċjetà ikkwali. Saħqu wkoll dwar is-suġġetti l-aktar li jolqtuhom li wkoll kienu diskussi f'dan l-ewwel dibattitu. Jiena bħala persuna ta' 18 sena issa ovvjament tibda taħseb għal post li trid tixxi, jiġifieri is-suġġett ta' first owner u tixxi d-dar tiegħek vera lqatni. Femmien student u napprezza ħafna settur tal-edukazzjoni. Dibattitu nista' ngħid li wara l-Prim Ministru l-maturità tiegħu, wara li hu għandu l-aktar proposti li jistgħu jikkonvinċu lil żgħażagħ mod partikolari u apparti minn hekk urjena li l-manifest int Malta huwa dak li għandhom l-aktar f'moħħu iż-żgħażagħ mill-partiti kollha. Student partikolari wkoll innota n-nuqqas ta' għarfien u kredibilità mill-kap nazzjonalista Alex Borch. Il-kap min-naħa tal-Partit Nazzjonalista meta ġie mistoqsi ċertu mistoqsijiet weħel fil-post, ġifieri naħseb jiena għandna viżjoni ċara minn nivvutaw.